Ta' kull sena il-port ħieles jara 1000 containers ta' merkanzija. Containers li id-destinazzjoni finali tagħhom ma tkunx dejjem il-Gżira Maltija iżda anke swieq Ewropej oħra. Bidwana tagħmel spezzjonijiet fuq il-containers li jinħattu Malta, spezzjonijiet li se jkunu qed jittejbu permezz ta' scanner ġdid b'investiment ta' aktar minn 2.5 miljun euro. Id-Direttur Ġenerali tad-Dwana Joseph Katkuti spjega li permezz dan l-iskanner mistenni jiżdied l-ammont ta' qabdiet li tagħmel id-dwana b'aktar minn 10%. Ser nirduppjaw il-numru ta' containers li niskenjaw minn dak attwali ġbieħan nirduppjawh u r-riżultati mistennija huma li nżidu 10% tal-qabdiet. Biżida fl-ispezzjonijiet huma possibbli għaliex dan l-iskanner jippermetti li jiġu iċċekkjati kontenituri ferm akbar. Id-Direttur Ġenerali sostna li dan l-investiment se jkun qed iwassal biex id-dwana tkompli iżżid mas-suċċessi li rnexxilha tikseb din is-sena u f'dawk passati. L-iskanner wasal Malta mill-Ġermanja f'Novembru li għadda mill-kumpanija Nuctec. Permezz ta' fond tal-Gvern minn barra dan l-investiment, id-dwana se tkun qed tibbenefika wkoll minn investiment li jlaħħaq €1 miljun biex tissaħħaħ l-infrastruttura tal-maħżen u tal-control room li id-dwana għandha fil-Port Ħieles. B'dan tħabbar mill-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna matul l-inaugurazzjoni tal-iskanner li matul tenna li dan l-investiment se jgħin fost oħrajn fil-ġlieda kontra ċieki kriminali u kontrabandu. Il-Ministru Scicluna żied jgħid li id-dwana is-sors ta' finanzjament importanti għal pajjiżna e kif il-flus li ddaħħal imorru għal pensjonijiet u pagi tal-ħaddiema fost oħrajn. Morru fuq il-pensjonijiet, fuq il-pulizija, fuq il-teachers, fuq il-nurses. Mingħajr dan id-dħul li jsir b'ħafna mezzi, il-gvern ma jistax jiffunzjona.